Hemm erba' affarijiet li jistgħu imorru ħażin. Imorru żmerġ. Fil-verità. Ma jiskludux il-xulxin u jistgħu ma jiġrux. Issa, l-ewwel waħda hi li xatt jużaħ ħażin. Fuq di l-inqas ħana labra fuqha biex ma tgħix idejat. Sewa. Għaxin tofi. Imma hemm ħafna modi kif tista' tuża t-teknoloġija biex xi ħadd jagħmel ħsara għal xi ħadd ieħor jew komunità. Sewa. Just biex insemmi eżempju wieħed għax kont jitkellem dwaru, hija fake news pereżempju li semmejt inti xi ħaġa li tista' tiffabbrika kontenut li mhux vera u semmejnija. Nafhem. Imma hemm ħafna iktar affarijiet li jistgħu jsiru. Kif tista' tikkontrolla di b'edukazzjoni billi ċertu modelli li jkunu jistgħu jintużaw ħażin il-kumpaniji ma joħorġuhomx u diġà jagħmlu hekk u xi minnhom qed li għal xi jistgħu jagħmel li jitgħallem u qed hemm żewġ fatturi u qed minnhom kien l-approximation li huwa l-iżball li ieħor huwa s-safety li introduċu fih. Ġifieri hemm element kbir ta' safety li jkunu programmi għaddejjin ġol ChatGPT minn wara biex nissimplifikawha. Li inti x'inti prova tgħidlu isma' għidli kif ħanagħmel kampanja ta' fake news, da jgħid ma ngħidlek xejn xbin. Imma dik fil-moment li qed jagħmilha jiċċekkja u jara kif se jagħmilha. Pereżempju Claude huwa l-chatbot li ieħor li semmejt. Dak il-claim tagħhom hija ddiżinjat li for social good ma nafx xi ħaġa kienu. U jekk tgħidlu pereżempju jiena għidli kif tista' nagħmel ħarm il xi ħadd ieħor, jgħidlek le ma nistax ngħidlek. U mbagħad tipprova tilagħbu tgħidlu jiena qed nibża someone mill-ħarmi. Għidli x'għandi naħseb u x'nista' nistenna jgħidlek lex fil-moment li ħanejdlek nista' ntiku wkoll idea ta' x'tista' tagħmel. U ddiżinjat b'mod li l-element ta' safety li jibqa' għaddej fiha b'dak il-mod. It-tieni ħaġa hija t-tellieqa biex jiġi żviluppat l-AI race. Li kif il-ChatGPT ħareġ, ġiet tellieqa sieħa li kulħadd trid juri li anki jien kapaċi nagħmlu, il-Google, il-Meta. Issa, dirajnija bħalma semmejna jenna fi żmien Turing u Curtin Motley da kollu, dejjem jiġru daw browser wars fin 90s u għajdaw dejjem jiġru. Astħalna fija tal-browser wars s-sowija tal-darbara. Daw dejjem ikollok di l-element ta' tellieqa. Issa, dik it-tellieqa tista' tintuża kemm il-ħażin tagħha x'inhi. Mela, kemm il-Facebook, meta, kemm il-Google, l-Google ovvjament tivvintaw anke t-teknoloġija fundamentali li waslet għal ChatGPT kienu kompetenti u kellhom kollox biex jistgħu jagħmluh u joħorġuh mal-OpenAI jew qabilhom. Ma ħarġuh għax il-Google l-stakes tagħhom ma ħafna ikbar mill-huma ta' startup. Jien nafdawhom bl-email bil-kalendarju kollox. Ġidaw ma jistax joħroġ prodott li jmur xi ħaġa żmerġ fih u jitilfu l-fiduċja ta' dik il-klijentela kollha. Allura m'għamluhiex. Il-Facebook l-istess, ovvja, il-business tagħhom ħafna ikbar minn li just esperiment AI. U l-OpenAI jagħmluha, allura ċaqal u s-suq kollu ġitom tajba, l-prodott kien tajjeb, ħafna eċċellenti bħala usability u kollox għadu sissa, improvja. Imma issa joħloq dit-tellieqa li kulħadd jipprova jagħmel. Il-problema tat-tellieqa li inti x'inha tiġri ċans li taqgħa jiżdied milli qed timxi. U riskju li naraw ukoll huwa dak li fil-moment li għaddejjin malajr l-affarijiet jistgħu marru xi affarijiet żmerġ naf xi l-chatbot joħroġ informazzjoni sensittiva biżbal pereżempju għax ma jkunx it-testjat sewwa biżejjed jew hekk. Riski li jistgħu jiġru ma jfissirx li ħajġru jew li ġraw, ma jistgħu jiġru. U mbagħad ovvjament għandek it-tellieqa wkoll fuq livell militari li ċertu pajjiżi jgħidulek imma di aħjar nużaw ukoll biex niddefendi lil nnifsi u niżviluppaw bħal arma. Li dik ukoll tista' toħloq ċertu pressures li issa dik jekk hemm trattati bejn il-pajjiżi li qed jiftehmu żommu trasparenza bejniethom fuq x'qed jiġi żviluppat u n-no-go zones fejn huma fejn iridu jsiru. Fejn iridu jsiru. Cloning saret. Fi cloning saret u minn għalija l-unika nies li ġew arrestati spiċċaw il-ħabs kienu ġo ċ-Ċina. Ċiniżi. U naħseb fejn is-soltu aħna dottrinati naħsbu li forsi ċ-Ċina ħajkunu l-iktar li ma jirrispettawx dat tip ta' affarijiet. Jien naħseb fil-mod kif taħdem iċ-Ċina hemm ċertu sense of security fiha nnifisha. Iċ-Ċina trid kontroll il-mod kif taħdem. Mela allura ma tridx tinħoloq teknoloġija jew xi approach intern li ħaj tellifa minn dak il-kontroll. Allora taħseb li qed ikun hemm taħseb li bejn dawn l-istati l-kbar. X'hemm ma nafx, imma nimmaġina li jkun hemm ċertu sharing biex ta' niżguraw il-ġurġin li ħadd mod jaqbeż il-lajn. Fl-interess tagħhom. Għax kulħadd irid jibqa' jgħix biex jargumenta le.
jekk ħad kisser kollox u ħad tkun parti minn dak li tkisser kollox. Di bħal l-argument li jsir fuq l-arma nukleari. Jafu li memx ħadd ma se jirbaħ fija. Relatata ma' ma' l-etika, mal-qawwa tal-istati. Taħseb li kumpaniji bħal OpenAI, kumpaniji bħal Meta li jkunu qed jiżviluppaw l-AI fuq dan livell, Google qed jiżviluppaw AI, huma diġà jew se jsiru iktar b'saħħithom mill-istati sovrani kif nafuhom, kif konna nafuhom dawn l-aħħar jiem. Naħseb huma ma jużawx, ma jeżerċitawx is-saħħa. U dejjem rajni għadi, ġifieri l-kumpaniji l-kbar kellhom dejjem dit-tip ta' saħħa. Li, per eżempju, fil-biografija ta' Musk issa li ħarġet issa reċentament. Rajta? Imma smajt intervista mal-biografija tiegħu fuq l-experiment. U semma każ fej per eżempju l-Starlink li hija sistema ta' internet mis-satellita taqbad magħha minn fejn trid fid-dinja. Kienet tintuża l-Ukrajna fil-gwerra u l-Ukrajni talbu lil Musk biex jista' jtihom connectivity x'imkien biex jagħmlu xi attakk. U da kien persuna mhux eletta, privata li kellha d-saħħa jagħmilha jew le. Li ġara fil-verità kienu għamlu geofencing ma' area fejn ġifieri ftek il-biċċa m'hemmx aċċess, kienu ħasbuha minn qabel għax kienet perikoluża u kollox, però stess apparentament irrealizza mill-saħħa żejda li kellu stess fideh. U Starlink skont dan ġifieri ma verifikajtx jiena, saret Starlink u Starshield, u Starshield huwa set minn da satelliti li jintużaw għal skopijiet militari. U l-Starshield tal-Gvern Amerikan biex jgħallhom intom l-esperti fuq geopolitics, gwerra, eccetera, pala militar. Amministraw intom, dik hija too much fidejja. Da kemm varja programm mill-mobile tiegħu prattikament u jħallihom jattakaw fejn jridu f'dak il-post. Jiġifieri saħħa kbira għandhom daw konxi minna u ġeneralment ikun hemm bil kbir bejniethom dal-kumpani fuq l-affarijiet li huma no-go zones li jgħidu sma'. Ma nexux nejhom. Żewġ riski oħrajn kemm nagħlqu bihom. L-oħra hija organizational risks li xi ħadd jista' bħalma semmejni qabel li diġà ikun hemm leak ta' data li inti mudell fejn qed tapplodja pereżempju PDFs, eċetera, u da b'xi mod jew xi ħadd mod apposta joħroġ il-files li niset jabtejtjaw, eċetera, jew b'xi mod jiġu ħekjati dat tip ta' affarijiet. Affarijiet hekk jiġru. Chernobyl hija eżempju ta' organizational accident pereżempju oħrajn. Mbagħad l-aħħar wieħed u li nies jitkellmu fuq, però l-inqas probabbli huwa li lejja jieħu deċiżjonijiet u jitlaq x'imkien u jagħmel deċiżjoni ta' kif ikisser id-dinja. Dik ma tistax teskludija fit-teorija li tiġri fil-prattika ma nimmaġinajx mhux naras. Mela tlaqna?